L-Għaqda tal-Malti fl-Università ta' Malta se torganizza edizzjoni oħra tal-kompetizzjoni Żanżan Kelma għat-tfal ta' bejn 8 u 13 sena biex jitalmu jispellu bil-Malti. Id-dettalji tal-kompetizzjoni nataw f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar l-Ewropa fil-Belt indirizzata mill-President tal-Għaqda tal-Malti Sefora Francalanza. Hija qalet li lan tal-kompetizzjoni hu li ttejjeb l-ortografija tal-Malti ta' tfal fil-waqt illi jgawdu serata umoristika. Permezz ta' Żanżan Kelma qegħdin nippruvaw l-ortografija Maltija nagħmluha logħba speċi ta' nagħtuha sens naqra inqas ta' pressjoni, naqra inqas pressjoni milli jkun hemm fl-eżamijiet, pereżempju, għat-tfal li għandhom bejn 8 snin u 13 sena biex huma jiġu jilagħbu bil-lingwa ħosshom iktar komdi wkoll jispellu bil-Malti. L-uffiċjal tal-lingwa fih dan l-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Mark Vella qal lil One News li din l-attività li ssir f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea se ssaħħaħ it-tarif tal-lingwa nazzjonali ta' pajjiżna. Dan proġett huwa importanti minħabba li anke parti mix-xogħol tal-Unjoni Ewropea biex il-ċittadini ta' Stati membri ikollhom iktar ħiliet lingwistiċi li huma parti mill-bagalja kulturali u mill-lodot li wieħed għandu bżonn għax-xogħol għall-karriera u biex jgħix fl-Ewropa. Is-Sur Vella jgħid li din il-kompetizzjoni qed tkompli tikber u din is-sena hemm premijiet akbar għat-tfal li se jieħdu sem. U għażiet jgħid li s-serata se tiġi ppreżentata minn dan u san u se jagħtu dimensjoni nazzjonali għas se tittella kemm f'Malta u kemm f'Għawdex. Sena l-oħra aħna morna nippreżentaw f'moħħna kellna li ħakun xi ħaġa dwejja qdi u l-tfal min jafse. Imma vera ħadna gost mhux aħna biss ma dawk in-nies ibdew jarawha, jiġifieri fis-16 u fit-18 meta nkunu qed nagħmlu l-attività ejjew għax daqs l-aqwa comedy show, daqs l-aqwa show ta' quiz għaliex ikun hemm daqqa tensjoni wkoll u taraw da tfal kemm huma bravi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.